il-Maġġur James Gregg soldat tal-Forzi Armati ta' Malta irċiva rakkomandazzjoni internazzjonali għaxxu li għamil fruma waqt l-operazzjoni Sofia. Operazzjoni mnejdija mill-Unjoni Ewropea f'Aprili li għadda wara traġedja oħra brabta mal-immigrazzjoni fil-Bahar Mediterran. Għal-erba xur bot minn familtu u um mux bis kien parti mill-operazzjoni, iżda sista u koll il-komandant tal-missjoni fuq l-operat unħosni njonorat ħafna. Ovvjament, eh, meta ġejt rikmandat mill-kap tal-missjoni, ħassajtni onorat ħafna. Għalli eh, s-sakrifiċu li għamil temmek, bħat l-ħinijiet t u eh, l-inizjattiva u l-motivazzjoni li provajt in L-erbax l-kolla, ovvijament, sarfu, sarfu f li nibqa nozz għal-ħajti kolla. Il-Maġġur Grek kien l-ewwel uffiċjal malti li serva f'din l-operazzjoni u li ġie mill mill-Ammiral Enrico Credendino permezz ta' itra li nbatit lunar il-ħamis. Ovvjament oh, inħossni onorat għal valur miżjut tista' tajt li ħadna e, kemm jiena personali, il, il falur miżjut ovvjament li nista' nkkontribwixxi e, lokalment kif ukoll il-, il l-affarijiet kolla li jenna fi jom aħna mmekku kol eh, waqt l-operazzjoni. Pero din mish l-unika missjoni li fija għetti partieċi pal armata fl-Europa din zewċ operazzjonijiet importanti li fijom edin jassistu uffiċjali mal Apparti A partif din l-missjoni, eh, in parallel maħħa għanna uffiċjali eh, uħor eh, li jiservi fu Operation Triton, li joh, missjoni uħor tal-Unjoni Ewropeja li, eh, li bazzikament tratta fuq l-istess affarijiet kif ukoll kellna u għatanna monta fizzjali, fizzjali wieħed però ġifieri ma kien hemm ħafna fil-passat ġewwa Northwood l-Ingilterra fuq missjoni relatata mal-pirajtarija juna for Somalia. Il-Maġġur Grek s-sosna li rikonoxximent li kisepu u wkoll rikonoxximent tal forzi Armati ta' Malta li investu tant fit-taħriġ tas-suldati tagħhom ir rekomendazzjoni et turi li training kollu li l-armat t-investi ħafna fiħ biex il-fizzjali u n-nistaxħa ikunu preparati għal-kull eventualita. Is-sarraf u koll li aħna għedin fuq l-istess level ma pajizi ħafna kbar minna. Xem mal maġur fil-ġejjini ħat ma jaf, iżda saħaq li l-aktar importanti għalih u ma taħriċu l-edukazzjoni. Għax b'dawn ir riżultati jiġu għahedom. Nispera li nkompli nitallem, deployments bħal dan, ovvjament, nkomplu jkatru il-level ta' edukazzjoni u koll u ta' kif u jħed jahseb jara ċerti nassu ovvjament, nispera li kolli fituf. Mimli biktar Uh, challenges.